għal-kappella tal-Kurja, unek, nġiku l-filodu mitnejn sal-ġima, għalix mitnejn sal-ġima l-Qoddisa tix-Xandar minna unek, kif jafu s-semmija. L-Qoddisa tix-Xandar fil-disa un-ofs, pero jina nasala unek kmini iktar, kem minħabba s-kwistjoni ta' parkeċ, anka biex namil ftitxol u nikkorda l-istrumenti tijaj unek, għabbel ma tibda l-Qoddisa. Kappella tal-Madonna ta' Manuesa tinstab fil-Kurja tal-Arċisqof. Għandha forma ovali mimlija bi-skultura dekorattiva. Waħda mill-aqwa eżempji tal-arkitettura barokka Maltija, mibnija fuq disinn tal-Perit Andrea Nelli. Il-kwadri tal-kappella kollha juru l-iskop ta' twaqif ta' din il-binja. Biex wieħed jkun jista' jipprepara ruħu għall-mewta tajba. Il-pittura titulari fuq l-artal tirrappreżenta propju lil San Ignazio ta' Loyola li qed jikteb dawn l-eżerċizzji taħt il-ħarsa tal-Verġni Mqazza. Il-pittura hija ta' Antoine Favre. Dan huwa l-art tal-Maġġur li ħafna drabi jidher dejjem fix-xott wara l-art tal-Mejda. Kif tafu hawnhekk hawn is-sagrament, il-preżenza eukaristika, però ħafna nies isaqsu wkoll fuq ir-relikwi li jinsabu hawnhekk. Din il-kappella ddedikata lil San Calcedonio li huwa martri li jinstab fil-katakombi u li l-qadam tiegħu huwa kollu qiegħed taħt l-artal. Infatti dik ir-relikwa tidher fil-font ħafna għaliex dan l-artal għandu għartal jħor innaħata wara u din l-relikwa jaċċessibli miżżewġ partijiet ta' dan il-kumpless. Fuq l-artal taħt il-gandliri jidru r-relikwi ta' għad-disin koll għandhom l-iskrizzjonijiet tagħhom imdawrinhom żejnin bil-ganutel. Fuq iż-żewġ naħat tal-artal hawn żewġ bibien li fuqhom hawn żewġ relikwari ma tantx jidru meta nkunu qed nagħmlu l-Qoddisa, però minn hawnhekk jidru verament sbieħ huma parit xurxin u fihom enormità kbira ta' relikwi. Tgħidu li dawn ir-relikwi huma importanti fi żmien tal-lum. Ir-relikwi għandhom sinifikat xi ħaġa żgħira. Importanti għall-fidi tagħna fis-sens li l-kelma relikwa tfisser xi ħaġa li xi ħadd ħalla warajh. Relinkwara bil-Latin tfisser xi ħaġa li ssiba wara li tkun ħallejta warajk. Din ir-relikwa ta' daw il-persuni ġermen tkunu viċin l-artal għaliex huma dawk li taw xhieda tal-ħajja nisranija. Kienu importanti ħafna qabel ħafna iktar minnhom u kienu dejjem stmati u merfu għajn bozza kbira fil-knejjes anke b'mod protett ħafna u kunu validati wkoll mill-Vatikan. L-aħħar ħaġa nixtieq nispjega hija l-kliem li hemm bil-Latin fuq net li hemm miktub dej filio doċente matre diktante audite. Bażikament qed jgħidilna isimgħu it-talim li qed tagħtina hom Kristu, però li huwa Kristu huwa dak li qiegħed jgħallimna, li huwa t-tifel ta' Alla, li ben ta' Alla. Għandha akustika vera tajba dil-kappella, hija ħasra li min jisma' mid-dar mhux qed igawdi din l-atmosfera vera tajba anke tal-akustika ta' din il-kappella. Bażikament il-preparazzjoni tal-Qoddisa tinvolvi billi nixxellu id-dwal, nixxellu l-mikrofoni, naraw li l-lezzjonarju ma kollha f'posthom, anke grazzi għas-sagristan li jkun hawn jiġi kmieni filgħodu, xi kultant imissni wkoll li nixxellu l-artal jiena fl-assenza tiegħu. Xi ħaġa li nħobb jaċċur għax tfakkarni meta kont żgħir fil-parroċċa meta kont nieħu. Illum sa tixxelhom int xi hekk. Għax tagħmel imbagħad darba li tiġi hawnhekk? Bażikament għallina sal hawnhekk fil-ogħdu
namel l-office-work tijaj, kważi kważi l-korrespondenza tijaj kolla namel l-qabbel l-qoddisa, sebtuħin vera vera tajjeb, namel meditazzjoni personali u... Min awġew, min l-kappella stess, tuħat awġew. Min awġew, min awstess, jow għaw barra fil-kurritur. Pero unek jgħal kantoniera propja tijaj fejn għaw l-arpa dejjem s-satjata unek. Tajjeb to min jgħajt li dinja l-arpa l-ħara kwist li xtrajt. Hija arpa antika ħafna, saret fl-1869. Hija arpa Erald. U ħassejt il-bżonn li l-kurja jkollha wkoll l-istrument fis tagħha. Ġifieri m'hemmx fejn toqgħod tiġi biha kuljum. Appuntu, ġifieri dal-aħħar issa fi frar ħa nagħlqu sentejn li bdejna din il-qudisa wara qisu sena u nofs malli ndunajna li din hija proġett li se jibqa' għaddej. U peress li anke x-xogħol tiegħi wara hawnhekk jinvolvi ħafna ġiri u ġar ta' strumenti, ħassejt il-bżonn li ikolli l-istrument fis hawnhekk ukoll. Jacob, kif tippjana xi tkun sadoq dik il-ġurnata u r-repertwar tippreparah minn quddiem? Iva, mela bażikament hawnhekk mhuwiex konsert hall, ġifieri jiena hawnhekk ħaniġi biex ngħin il-dak li jkun jidħol iktar fl-ispirtu tal-qoddisa. Bil-background mużikali tiegħi tal-mużika liturġika tgħinni ħafna biex nagħżel x'inhu l-kant adattat, mużika adattata għall-qoddisa partikolari ta' kull ġurnata. Apparti l-istaġun il-kbar bħal Ramadan, żmien il-Għid jew żmien il-Miliet kif għadu kif għadda. Kuljum ikun hemm messaġġ partikolari mill-kelma tal-Alla u jien kemm jista' jkun nipprova nżewweġ ħafna dak il-messaġġ ma' xi kanzunetta jew song jew innu li għandha x'jaqsam l-istess kliem bħal kliem tal-Vanġelu. Ovvjament hawnhekk ma jsirx kant. L-idea tal-mużika strumentali ġiet anke wkoll bħal waħda mir-restrizzjonijiet tal-COVID minħabba li l-kant ma tantx jgħin għall-pandemija allura. Tajna aktar spinta l-qoddim l-forma mużikali strumentali. Li għalija tagħmilha ftit iktar diffiċli għall-fatt li n-nies irid intihom biżejjed mużika biex jarfu li m'għandna huwa dak li qed indoq. Tippjana ħafna minn quddiem, jiġifieri kollok pjan ta' ġimgħa ta' xahar kif tara. Nippjana on the day fil-għodu, jiġifieri jiena nagħmel meditazzjoni fuq il-kelma tal-Alla nara x'inhi. Ovvjament inkun peress li jiena fluent ma jkollix bżonn dik il-preparazzjoni kbira. Biex għall-għażla. Kikun hemm xi affarijiet ġodda jew xi nijiet ikkomplikati, jeħe forsi nippreparahom minn ġimgħa, xahar qabel, nara x'ġej. Però ġeneralment inħallihom għal dakinhar stess. Issa qiegħed fil-proċess peress li din hija arpa antika u kienet ilha ma tintuża madwar 20 sena, bħalissa qiegħed fil-proċess li anke nibdu l-kordi kollha waħda waħda. Hija tantija delikata li trid il-ħin tagħha hija kuntenta żgur li kuntenta ħafna li mhux qed tiġri l-ewwel hemm u post fiss, ġifieri anke meta għamilt ir-riċerka fuqha ħafna qaluli din l-istrument antik importanti li ma jiċċaqlaqx ħafna. U minħabba ħafna nisma jafux pereżempju li l-arpa fija l-makkenarju, l-makkanizmu tagħha li għaddej kollu minn ġol kolonna. Daw l-affarijiet li jidru għaw fuq infatti jiċċaqalqu kollha bil-funzjoni ta' pedali. U dak il-makkenarju huwa l-iktar ħaġa li qatt attent ħafna lija li jkun jaħdem u jaħdem tajjeb għax malli għaddi żmien ovvjament xi ħaġa bħal din tista' tkun ukoll li m'għadix daqshekk funzjonabbli tajba. Ovvjament jeżistu l-enġiniera tagħhom l-arpi u biex nispjega ftit x'jagħmlu daw għall-udjenza ġenerali l-arpa qisha għandek pjanu noti bojod biss. In-noti s-suwed tal-pjanu jistgħu jiġu aċċessibbli mill-pedali li hawn hawn isfel. U b'kollox hawn seba' tlieta fuq din in-naħa u erba' n-naħa l-oħra. Li nista' ngħid fuq dal-istrument partikolari dan huwa l-istrument number 1723, il-kumpanija ta' Erard fl-Londra u f'Pariġi
kellhom il-loġġar tagħhom u kull erba' kienu jinnu merawa kif għadhom jagħmlu l-fabriki tal-lum. Jiena fittix naqra dan in-number u tawni id-data li meta saret fl-1869 u lil min imbiegħat u saret f'Pariġi. Dak iż-żmien kienu dan il-maximum size li jista' jkollok. Ġifieri llum nafu barpi ikbar, ġifieri ħafna drabi meta jaraw dieħdu kemm iżgħira għalfejn li għandek. Eħe, però daw kienu l-iktar sizes kbar li kien jeżistu dak iż-żmien. U kienu għadhom invenzjoni għadha moderna ġdida ħafna din l-idea ta' dal-mekkaniżmu. Ġifieri hawnhekk għandna strument awtentiku bid-difetti tiegħu ħanejtek, ġifieri dan għadu xi ħaġa qed tiġi sperimentata fl-epoka. Però l-iktar waħda moderna l-dak iż-żmien li tixbaħ ħafna l-arp li għandna llum. Ovvjament l-arp li għandna llum huma xi ħaġa fina ħafna, teknoloġikament avvanzata ħafna iktar u iktar perfetta anke fis-stil. Sa lejn xiġri minn wara l-kunti waqt il-qudisa tal-Arċisqof ta' Kulfilodu. Jekk għandkom xi kummenti, ibatuhom fuq in-numru li jidher fuq l-iskrin. Grazzi sinjuri li segwejtu ix-xandira illum fejn tajna ħarsa lejn il-familja irjali tal-Renju Unit u x'sa jiġri meta tiġi nieqsa il-Reġina Eliżabetta. Rajna wkoll il-konnessjoni ma' Malta. Parti mix-xandira saret minn St. Paul's Pro Cathedral u Casa Rocca Piccola il-Belt Valletta. Jiena Lea Hogg għal Net TV jekk għandkom xi mistoqsijiet jew kummenti ibatuhom fuq in-numru li jidher fuq l-iskrin. Nixtieqilkom il-lejli tajjeb.